L-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-applikazzjoni ta' Vitis Global Healthcare għal bini ta' skola medika Foundesh li se titmexxa minn Barts. L-iskola se tinbena fuq is-sit tal-Isptar Ġenerali fir-Raba Foundesh u se tkun skola medika mibnija fuq 4 solari bil-faċilitajiet tal-ogħla livell kif mistenni minn università li hija fost l-iktar magħrufa fid-dinja. Skont il-pjan dan il-kampus il-ġdid mistenni jinfetaħ fl-2018. Iżda l-ewwel studenti madwar 60 se jibdew it-tagħlim tagħhom Foundesh iktar tard din is-sena. Min tarif li nata fl-aħħar xhur jirriżulta li Barts diġà ġibtet l-attenzjoni ta' madwar 1500 studenti internazzjonali li rreġistraw l-interess tagħhom biex jistudjaw f'din l-iskola. Ferm iktar minn kemm meħtieġ għal bidu tal-attività akkademika f'Ottubru li ġej. Fl-istess ħin 200 tabib Malti Wawċi applikaw għal xi forma ta' sħubija mal-iskola mhux biss bħala letturi iżda anki biex jibbenefikaw mir-riżorsi ta' riċerka li dan il-kampus se jkun kapaċi joffri. Fil-bidu se jkunu offruti żewġ korsijiet, kors bażiku fil-mediċina li jdum għaddej sena u baċċellerat fil-mediċina li jdum 5 snin. Iż-żewġ korsijiet huma replika ta' dawk offruti f'Barts f'Londra fih dan l-Università ta' Queen Mary u se jkollhom l-istess letturi, kurrikulu u mezzi ta' assessjar. Fil-waqt li l-iskola ta' Barts toffri programm ta' studju attrajenti, bla dubju li l-wirt ta' pajjiżna u l-istil ta' ħajja tal-Maltin se jattiraw l-istudenti barranin biex jaqattaw dawn is-snin tant kruċjali jistudjaw u jipprattikaw fostna. Barts hija l-eqdem skola medika fir-Renju Unit u tħejjid tobba tagħda b'tagħlim tradizzjonali, kif ukoll b'hekk imsejjaħ problem-based learning li huwa mezz iktar effiċjenti ta' kif tabib jista' jaqdi lill-pazjent. Il-kampus fir-Raba Foundesh se jkun l-ewwel wieħed għal din l-università barra mir-Renju Unit u se jkollu rwol importanti fis-suq globali tas-saħħa li kull ma jmur qed isir iktar kompetittiv.